Irridu naraw li l-paċi tirrenja fostna. Ek sostniet il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono meta waslet il-messaġġ tagħha fl-okkażjoni tas-60 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Il-President fakkar kif minn żmien għal żmien bħala pajjiż tajna prova li kapaċi inkunu maturi. Nitkellmu flimkien, narblu l-argumenti ta' xulxin u nissiltu biex naslu għal dak li jkun l-aħjar għal uliedna u għal pajjiżna. Il-President qalet illi wasal iż-żmien illi l-avvenimenti storiċi ta' pajjiżna verament u b'mod tanġibli jaqduna tassew. Jekk dan ma jistax inkunu qed nissuffjettaw bil-5 festi nazzjonali li għandna, komplit tajt il-President Spiteri De Bono. Fil-messaġġ tagħha l-President ta' Malta talbet biex il-kontroversi vojta nitfawhom warajna, hekk kif issa għadda żmien biżżejjed biex nikbru bħala nazzjon. Kien għalhekk li sejħed biex il-poplu Malti xi juri li huwa poplu matur li jħoss u jerfa' r-responsabbiltà li għandu sabiex li l-ulied Malta tal-ġejjieni nadulhom pajjiż aħjar fl-oqsma kollha u nissuktaw ukoll biex skont il-Kostituzzjoni tagħna u fil-fora internazzjonali nkomplu bil-ħidma konkreta biex ninżiraw l-armonija u l-paċi fost il-ġnus.